Nilqaw mana sinjuri lil John il-Kajboj, hawnhekk qabel ikomplu id-diskussjoni. Hello, Pepe, how are you? All right? Everything okay? Bl-Ingliż tħaltilna John illum. Of course! Għax ħanajlek, Pepe, meta l-ġimgħa l-oħra sewwa kellek hawn il-Everest Bartolo sewwa kien qiegħed hawnhekk jitkellem u beda jgħidilna fuq kemm għandna bżonn nitkellmu iktar in English. Jiena oġbitni l-idea ta' Everesto, għax issa Everesto ħanajlu sewwa, u ħanibda nitkellem in English. Ejja, imma ifhimni, hawnhekk programm bil-Malti u paċet titkellem bil-Malti, tajja. Ejja, imma smani Pepe hija jekk il-proposta sewwa ta' Everest lilek m'oġbitekx. Imma ħanajlek il-Joseph Muscat mhux tal-li oġbitu tal-li Joseph Muscat issa ddeċieda l-meeting sewwa tal-progressive tal-progdal somma tal-plan qed jitkellem Joseph ħajamilhom kollha in English sewwa ħajbda jagħmel l-speeches Joseph kollha in English. Interessanti din l-idea, interessanti. Vera interessanti. Stanna sakemm tisma' l-Anġlu Farrugia jitkellem bl-Ingliż u mbagħad għajni kemm ikunu interessanti. Ok, ejja biżejjed, Johnny, għax U tal-lini trid tara insomma l-Rejat Soppardi, insomma nimmaġinaħ jien qabel il-meeting ir-Rejat Soppardi jilqa' lin-nies jgħidilhom welcome on the stage the almost Prime Minister Dr. Joseph Muscat. Muscat. Għax bl-Ingliż Muscat sewwa. Insomma, U mbagħad tara l-Joseph Muscat jagħmel l-speeches bl-Ingliż jgħidilhom Malta first before everything. Tajba. Mbagħad jgħidilhom love Michelle, cause Michelle loves you, love kulħadd. Iwara, tista' biżejjed m'hemmx għalfejn tidħol. U smajt jiena sewwa li anke l-Labor ħajamlu il-programm sewwa ħajamluh bl-Ingliż. Infatti ċabu waħda mill-Amerika Jana di biex tagħmlilhom il-programm bl-Ingliż. Jana t-tifla ta' Mintof, Jana. Jana t-tifla ta' inti taf għalfejn il-Jana. Semmija Jana. Għalfej? Għax Mintof Jana. Għalajlek id-donki. Isa tikbu l-programm elettorali. Bl-Ingliż ħajamluh minn il-programm elettorali bomba u Jana marret tkellem il-xi ministru insomma għaltlu biex il-programm jagħmluhla bil-kulur. U insomma għandhom riklami jiena smajt li tad-deżerta ta' ċikkolata sewwa bbukjaw full page riklami. Deżerta jila li għal, deżerta. Ejja għalqek meta għalqet Peppina Blizzard sewwa id-deżerta men għalqet meta tlaqt jien sewwa mill-iskola. Ejja. U laqgħet insemmi l-iskola Peppi għax inti tħobb issemmi l-iskola. Għamilna reunion tal-iskola. Ejja, ħaġa sabiħa. U ġi Tony Zarb, u ġi Johnny Bencini, u ġew kollha żommaraw. Reunion Tony Zarb kienu fil-klassi miegħek. Le, ma kienux fil-klassi miegħi, imma Tony Zarb ma li sema l-kelma union għal-ħaj id-deffes naqa sewwa. U mbagħad kien hemm Joseph Muscat insomma u Franco De Bono għal waqt il-reunion. Ejja, daw kienu flimkien l-iskola. Mela man, u dan semma waqt il-lejla u dis-serata Joseph Muscat il-Franco De Bono għamillu lejl sħiħ jgħidlu biex jivvota magħhom. Ivvota magħna u Franco jgħidlu. Ejja ħallina, Ma tixtem minni? x'nem. Ma tixtem Qatt jgħidlu hekk ejja magħna. Ġbittilhom bil-video bil-mobile ara naqra biċċa ta' video, ġbittilhom. Għandek il-filmati? Għand il-filmati. Fl-istess bank. Mux ħazi, Kontu titkellmu fuq il-politika, jew? ma tantx. Issa taqleb magħna allura. Issa taqleb magħna allura. Esklusiv, Esklusiv, jina ġurnalist bomba ġej minn bħat nġibu x-xarama. Il-lejl kollu jgħidlok biex jivvota u ma tarax Franco De Bono, nazjonalist. Daqs kemaw nazjonalisti Malta. Għaw, deċu kolmuna, 3 darbit u nofs.
u ma tarax ħajvota mal-Labor sewwa. U issa fuq li għamluh kuntent il-Franco de Bono għax issa għamlulu ġurnata memorabbli. Xkienet, Li għadak kemm issemmi inti sewwa li qed jagħmlu live streaming minn ġol kamra tal-Parlament sewwa biex tara l-Parlament u l-membri tal-Kamra tal-Parlament fuq l-internet ma jkollokx tagħmel. Mhux idea tajba li tara l-Kamra tal-Parlament. Żgur! Biex qed titħaq, Ġon. Biex qed titħaq, iwajdli biex qed titħaq. Għazbalajlek b'bġrat l-għada zawa, dak konna jina u Mary Jane. U għattalat laqna għal-barra Mary Jane zawa, ħaloqot nara il-membri tal-Parlament minn ġol kamra xinu ma jagħmlu fuq l-internet. U xkint ħelqet zawa Mary Jane. Bdejt nara wieħed minn daw il-films fuq l-internet ta' fenti. Daw il-films daqxej. U daħlet għalt li waja maħmuġ, pum fuq razi, għalt jekk kull kamra tal-Parlament qed tara, għalt l-Mary Jane naħseb tal-internet daħlu ġoxi kamra boħra. Sinjuri, Ġon il-Kajboj.